Attivisti nazzjonalisti nsabu maġba kif il-Partit Nazzjonalista se jtella l-attività ta' ġbir ta' fondi f'waħda mill-lukandi tal-grupp tat-DB u li għalija se jattendi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija. Rapport f'The Times qal l-attivisti baqgħu ma jistgħux jemmnu lil għajnejhom b'riklam ta' attività organizzata f'lukanda tal-grupp DB. Dan wara li ftit ta' xurilu il-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka lill-grupp DB tant li l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista sejjaħ lis-Sid Giddib. Fl-istess żmien sar magħruf li l-grupp DB kienu jħallsu eluf ta' euro f'pagi tal-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Iżda attivisti u anki deputati nazzjonalisti jinsabu mħassba kif taħdelija ix-xenarju nbidel ta' taħt fuq. It-Times qalet li attivisti li tkellmu magħha jinsabu nkwetati għax id-deċiżjoni ta' Dalija se tkompli ddajjef il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista. Oħrajn staqsew jekk intlaħaqx ftehim bejn Dalija u l-Grupp DB, jew kienx hemm bidla fil-pożizzjoni ta' Dalija dwar il-ħsieb tal-Partit Nazzjonalista lejn il-Grupp DB li sejjaħlu Giddib. Il-każ tad-DB ħareġ fid-der il-konflitt ta' interess li kellu l-ex viċi kap Mario De Marco dwar il-grupp kummerċjali DB, kif ukoll it-taħwida ta' Simon Busuttil innifsu dwar l-invoices tal-grupp DB u l-assoċjazzjoni tagħha mal-iffinanzjar tal-Partit Nazzjonalista nnifsu. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista qalu lil One News li Busuttil u deputati qrib tiegħu esprimew ir-rabja tagħhom għad-deċiżjoni ta' Dalija li jmur lura għand id-DB li fi kliem Busuttil kien fetaħ attakk faħxi u selvaġġ fuqu.